Mela, Merlu Riskolero Prega ħadmet ħafna mal-NGO, speċjalment dawk li joffru servizzi paralleli mal-gvern, bħal saħħa mentali, etc. Fejn qabel min kien ikun f'dawn l-organizations kien self-sufficient jagħmel fundraising għal rasu, illum ġew dipendenti għal kollox fuq il-fondi mill-gvern. Taħseb li dan il-pass jista' jwassal li NGO toqgħod attenta kif titkellem jew tikkritika għax titlef dawk il-fondi bil-pulit? Jiena naħseb li dan it-tip ta' funding biex nassiguraw li tibqa' l-indipendenza għandu jkun hemm bħal fond konsolidat. Sew il-fond konsolidat fejn jitħallsu l-judges minnu, etc. Dak laqas jiġi diskuss kif ta' battajta fil-diskursata tal-budget, dak qisu above board. U jiena naħseb li wasal iż-żmien mhux qed ngħid dawna dal-funding għandu jidħol hemm, imma wasal iż-żmien li dal-funding mod l-NGOs ma jistax jibqa' deskrizzjoni tal-politiku, jiġifieri tal-Ministru tal-Ġurnata, imma għandu jkun hemm xi ħaġa sopra u allura hemmhekk hemm il-Parlament li jkun hemm deċiżjonijiet minn hemm. Ħalla ħadd ma jħossu li jekk jinnaf għandu aptit bil-Malti jgħid lili isma' inti m'intix mixi sew qod lura x'intajtu l-flus. Ġifieri għandna nolew il-fuq, ħajja nżommu f'rasna civil society għandna bżonna ħafna fit-tisħiħ tad-demokrazija tagħna. Ġifieri hawnhekk għandna again component importanti mhux bis-soċjali imma anke fil-ħajja tad-demokrazija tagħna. Mela, tlaqna?